Il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, l-Brigadier Jeffrey Curmi, xehed quddiem l-inkjesta maġisterjali. Matul il-ġurnata komplew l-investigazzjonijiet wara l-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-ġustizzja Jason Azzopardi fetaħ kwerela kontra is-suldati u akkużhom b'attentat taqtil tal-immigranti. Id-deputat Nazzjonalista fetaħ ukoll kwerela kontra l-Brigadier Jeffrey Curmi u l-Prim Ministru Robert Abela u akkużhom biqtil ta' immigranti. Akkuża li ġar magħha pjena ta' omor il-ħabs. Il-Brigadier għamel satejn quddiem il-maġistrat inkwirenti ġew mifsud. Il-kummenti li kelli ngħaddi mal-maġistrat. Jgħid under investigation jien. Matul dawn it-tliet ijiem bdew jiġdu 66 immigrant li ġew salvati mis-suldati tal-Forzi Armati ta' Malta quddiem l-inkjesta maġisterjali. L-immigranti xehedu fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi quddiem l-espert tal-qorti Fl-Inkjesta u uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija. Esperti oħra tal-inkjesta mqabbda mill-qorti huma Martin Bajjada, Richard Sladin, Marisa Mifsud u Andrea Xekembri Wismajer.